Grazzi. Kuljum fuq in-numru tal-emerġenza 112 jidħlu medja ta' 170 telefonata. L-ambulanzi stazzjonati fl-Isptar Mater Dei jagħmlu mal-140 vjaġġ kuljum. Fil-jum dinji li jiċċelebra l-ħidma tal-paramediċi li f'pajjiżna huma madwar 300 li jaħdmu fir-ruoli differenti fosthom tobba u infermiera tal-emerġenza, tekniċi u sewwieqa tal-ambulanzi, One News segwa mill-qrib il-ħidma ta' dawn il-ħaddiema illi b'dedikazzjoni u professjonalità jaħdmu biex isalvaw il-ħajjiet. Fl-aħbarijiet spiss nisimgħu b'inċidenti u ħafna drabi tissema' dejjem l-ambulanza illi b'tim mediku tkun tal-ewwel fuq il-post biex tassisti lil vittmi f'inċident. Flejl tipiku sajfi ħriġna u qatajna lejl mal-ħaddiema tal-ambulanza li jħorġu fuq il-post biex nifhmu magħhom x'tirrikjedi l-ħidma minn meta tidħol it-telefonata fil-control room tal-emerġenza sakemm il-ħaddiema u l-professjonisti mediċi jaslu fuq il-post u jagħtu l-ewwel għajnuna lill-vittmi. F'kamra fuq wara tad-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei, 24 siegħa kuljum ikun hemm professjonisti mħarġa jirrispondu telefonati ta' nies li jkunu ċemplu b'talba l-għajnuna. Dawn jieħdu l-massimu tad-dettalji li jistgħu biex min ikun sejjer fuq il-post bl-ambulanza ikun imħejjeb bl-aħjar mod possibbli. Minn hemmhekk jiġi stabilit jekk il-każ ikun xi rikjedi kura immedjata. Tkellimna ma' Claire Cremona, infermiera li taħdem l-emerġenza, li spjegatilna kif f'Malta jeżistu 3 kategoriji differenti: blu, oranġo u aħmar. Bil-blu jkun l-inqas urġenti u l-aħmar l-aktar urġenti. Kif tidħol ukoll in-nurses li jkunu allokati li jistgħu li ħajħorġu ambulanzi tru dak ix-shift, kollhom pager fuqhom u jirċievu l-call mill-control room għal xi ħajħorġu u malejn ambulanza malejn alfa. Magħna nieħdu basket, il-basket l-aħmar nieħdu aħna li huwa ILS bag li jkollu l-affarijiet l-equipment li aħna nużaw biex nittrattaw il-pazjent. Apparti dak ġol ambulanza wkoll ikun hemm l-equipment li aħna nużaw biex nittrattaw il-pazjent. Fl-ambulanza titħaddem sistema b'tablet fejn ikun hemm l-indirizz u dettalji tal-pazjent li jkunu daħlu il-professjonisti mill-control room. Kif nidħlu ġol ambulanza kollha tablet. Fuq tablet hemm sistema ta' li tgħidlek il-location ta' fejn qiegħed il-patient. Issa hemmhekk ikollna dettalji bħal l-address ta' fejn qiegħed, jekk l-address ma nkunux nistgħu nġibuh ġiljan kol location fiżikament ta' fejn qiegħed ikun hemm. Ikun hemm ukoll id-dettalji tal-pazjent jekk ikunu jistgħu jieħduhom u l-complaint x'għandu l-pazjent għal xi ħanħorġu għalih. L-infermiera spjegatilna li l-ewwel ħaġa li jaraw ma li jaslu fuq il-post tal-inċident hija s-sigurtà għalihom għan-nies tal-madwar u għall-pazjent. Imbagħad janalizzaw affarijiet bħal telf tad-demm, in-nifs tal-pazjent, iċ-ċirkolazzjoni tad-demm u xi evidenza ta' diżabilità jew ksur. Iżda lil hinn mill-għajnuna medika staqsejna lil Claire fuq l-aspett emozzjonali f'każijiet bħal dawn. Hemm l-għajnuna ta' psychologists kemm f'Mater Dei u xi ħaġa li nara sabiħa ħafna ġod dipartiment tagħna li wara speċjalment ċertu każijiet dejjem niddiskutu ma' kollegi ma' nies li għandhom ħafna aktar esperjenza ġol l-emerġenza. Claire ilha toħroġ fuq każijiet tal-emerġenza għal dawn l-aħħar 4 snin u semmit każ partikolari li se jibqa' mmarkat fil-memorja tagħha, dak ta' tifel ta' 6 snin li kellu attakk tal-qalb. Xi ħaġa li bqgħet hekk imma li apparti li huwa tifel vera u 6 snin li tiġik aktar dieqa minnhom għax ikunu għadhom żgħar u innoċenti li kien hemm missieru miegħu u missieru qed jipprova jgħin imma ma jafx x'inhu jiġri madwaru. So hemmhekk jisek tibda tħoss ta' kif ħansib bilanċ bejn ħanat il-kura il-massimu li nista' lill-pazjent imma nixtieq ngħin b'xi mod jew ieħor il-missier nixtieq noffrilu s-servizzi li għandna imma dak il-ħin bilkemm tkun tista' tkellmu bil-ħafna affarijiet li jkun hemm għaddejjin. L-infermiera kellha appell biex in-numru tal-emerġenza jintuża b'mod għaqli u biex kulħadd juri rispett fit-triq meta jara inċident jew jinserta xi ambulanza. L-ambulanza meta jkollha pazjent u tkun sejra l-każ ikollha l-blue lights u ġeneralment ukoll ikollha serena. Importanti ħafna li jsuqu bil-mod u bil-qalbu u jekk ikun possibbli dejjem li jagħmlu spazju jersqu ftit tal-ġenb biex tkun tista' tgħaddi l-ambulanza. Fil-jum dinji li jiċċelebrom, One News jirringrazzja lil dawn il-professjonisti għal ħidma tagħhom b'tant imħabba u dedikazzjoni.